Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li għandha tkompli kawża li hemm fil-qorti kontra Romeo Bone li huwa mixli bit-traffikar ta' droga. Fi frar ta' sentejn ilu Romeo Bone kien iddomina l-aħbarijiet meta kien vittma ta' karozza bomba fl-Imsida. Permezz tal-avukati tiegħu, Bone argumenta quddiem il-Qorti Kostituzzjonali li l-akkużi kontrih f'dan il-każ kienu diġà deċiżi fit-Tribunal ta' Katania fi frar tal-2009 u għalhekk bil-kawża li għaddejja f'Malta qed ikunu mittiefsa drittijiet fundamentali tiegħu. Jidher li l-akkużat flimkien ma' persuni oħra ftehmu biex tkun importata droga f'Malta. Innotaw illi tant kemm kienu ftehmu f'Malta li f'din l-assoċjazzjoni kriminali kien hemm nies li saħansitra kienu l-ħabs ta' kordin. Id-droga kellha tinġib Malta mill-Olanda u eventwalment tasal f'pajjiżna minn Katania. Allegatament Bone kien involut fit-trasport u x-xiri ta' din id-droga. Eventwalment kienu taraw għalija żewġ persuni oħra wkoll magħrufa mal-Pulizija u għaliex il-Pulizija Maltija kienet qarfet lil dik Taljana, id-droga kienet sostitwita b'materjal ieħor. Kien permezz ta' din l-operazzjoni li eventwalment Bone affaċċja akkużi fit-Tribunal il-Qorti. Il-Qorti Maltija kienet qalet li l-akkużat li kien jinsab għaddej proċeduri kriminali f'pajjiżna mal-kompliċi tiegħu dwar il-ftehim jew assoċjazzjoni bejn diversi persuni ma rriżultax li l-qorti f'Malta li ġie proċessat l-Italja dwar l-importazzjoni ta' dik l-istess droga. Saħansitra qalet li dan jirriżulta wkoll mill-mandat ta' arrest Ewropew kif ukoll mill-atti tat-Tribunal ta' Katania. Fi kliem ieħor il-qorti konkludiet li l-fatti li qed titkellem dwarhom il-qorti f'Malta huma differenti minn dawk li Bone jgħid li kien hemm deċiżjoni dwarhom. Dan flimkien ma' konsiderazzjonijiet oħra waslu biex il-qorti ddeċidiet li l-każ f'Malta ikompli, xi ħaġa li Bone baqa' jipprotesta dwaru. Il-Qorti Kostituzzjonali qiset il-każ u konkludiet li l-fatti u ċ-ċirkostanzi taż-żewġ proċedimenti legali m'għandhomx jitqiesu l-istess. Għalhekk il-Qorti Kostituzzjonali tefet il-barra l-appell ta' Romeo Bone. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.